Nar il-ħamis 24 ta' Wissu, għexieren ta' eluf ta' Maltin u turisti mistennija jimlew il-Fosos tal-Furjana għal kunċert ta' Robbie Williams. L-artist ġgant li kien sab il-fama l-ewwel mal-band Brittanika Take That u wara bħala artist solista żied lil Malta fit-tur Ewropew tiegħu bl-isem XXV biex jiċċelebra karriera ta' 25 sena ikkanta waħdu. It-tur Ewropew ta' Williams beda bi spettaklu f'Bologna fl-Italja u se jara lill-artist jagħti kunċerti oħrajn fi bliet kbar fil-kontinent, fosthom Pariġi, Amsterdam u Berlin, biex imbagħad jitlaq l-Inglazja u l-Awstralja. Il-kunċerti se jinkludu wħud mill-aqwa kanzunetti ta' Williams, fosthom Angels, Let Me Entertain You, Millennium, Rock DJ, Feel u She's the One. Dan l-istazzjon tkellem Alexia Camilleri, Assistant Manager fih dan l-Awtorità Maltija Turiżmu, l-MTA. Kif appena tħabbar dan l-avveniment fil-uża din is-sena, kien hemm ħafna interess kemm lokali kif ukoll internazzjonali fejn fosthom saret ukoll ħafna promozzjoni internazzjonali fejn iktar u iktar żidna l-interess tat-turisti barranin biex ikunu jistgħu jibbukkjaw il-btala tagħhom f'pajjiżna. Hija tkellmet dwar il-prestiġju li artist bħal Williams jażel lil Malta u l-interess qawwi li mill-ewwel attira dan il-kunċert. Għal dan l-avveniment qegħdin nistennew għexieren ta' eluf ta' nies biex jattendu fejn ovvjament ħajsir fuq il-Fosos tal-Furjana magħruf ħafna ma' avvenimenti oħrajn ta' prestiġju wkoll fejn attiraw ukoll numru ta' artisti internazzjonali. Dan il-kunċert huwa wieħed minn kullana ta' festivals u attivitajiet li saru sa' issa dan is-sajf u baqa' xi jsiru biex jimlew il-kalendarju sajfi Malti ta' attivitajiet li jagħtu pjaċir mhux biss lit-turisti imma anke lil Maltin u lil Lawċin. Bdejna l-kalendarju tas-sajf billi kellna il-Wine u l-Food Festival fejn fukajna fuq esperjenza kulturali, mxejna wkoll għall BBC Orchestra fejn iċċelebrajna il-100 sena ta' ċelebrazzjonijiet ta' Hollywood, kien hemm I Love MTV fejn kellna diversi artisti internazzjonali. Kenna wkoll Summer Days l-istess tip ta' attività, kif ukoll Glitch li attira numru ta' DJs internazzjonali. Issa qegħdin nistennew dan il-kunċert li se jsir fl-24 ta' Wissu, fejn ovvjament l-antiċipazzjoni qiegħda qawwija ħafna kemm mill-Maltin kif ukoll mill-barranin. Lilin mill-kunċert ta' Robbie Williams, avvenimenti kbar oħrajn ippjanati huma l-festa ta' mħabba tal-Europride f'Settembru li ġej u anki l-Air Show. Koll avvenimenti li jagħtu valur miżjud lit-turisti li jiġu Malta u lil Maltin li jesperjenzaw avvenimenti kbar f'pajjiżhom stess.